Li kien għal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil l-4,300,000 li se jitħallsu din is-sena lil dawk li fl-2005 ħallsu l-VAT fuq it-taxxa ta' reġistrazzjoni tal-karozzi m'għandhomx jingħataw. Saħansitra Simon Busuttil kien iddikjara bil-miktub li huwa kontra din il-weda li kien għamel il-Partit Laburista u li llum qed issir realtà. Fil-fatt is-sena l-oħra diġà tħallsu 3,300,000 lil dawk li xtraw il-karozza minn Mejju sa Diċembru 2004. Wara li s-sena ta' qabel kull min xtara karozza bejn Mejju 2004 u Diċembru 2008 diġà ħa parti minn flusu. Iżda l-Simon Busuttil dan kien se jwassal biex jiżdied id-deficit u id-dejn u għalhekk ma rridx li madwar 18,000 persuna jitħallsu flushom. Saħansitra fit-Times of Malta kien qal li din hija waħda mir-raġunijiet għax bi gvern ġdid pajjiżna kien se jkollu jitlob bailout. Tal-istess fema kien Tonio Fenech, il-persuna li jumejn qabel spiċċa minn Ministru xtara karozza li kien juża bħala Ministru għal 2,000 euro. Fil-Parlament kien qal li huwa immorali li dawn il-flus jingħataw lura. Jiena hawnhekk, Mr. Speaker, ngħid li l-Oppożizzjoni għal darb'oħra għamlet kampanja niftakru dak iż-żmien lejliet l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew biex tidher ftit populista. Però li kienet kampanja rrid ngħid, Mr. Speaker, perikoluża u immorali. Għall-eks Ministru Tonio Fenech huwa leġittimu li dawn il-flus jitħallsu lura. Il-wedu ngħidulhom li ntuwilhom lura, alla volja mhux leġittimu li ntuwilhom lura, alla volja mhux dritt tagħhom. Saħansitra Tonio Fenech kien qal li din hija weda korrotta. L-Oppożizzjoni tajjar konstitwament kif erġajna smajna f'din is-seduta b'korruzzjoni, għajd li jien x'in il-korruzzjoni, jekk hux li inti twiegħed in-nies li tihom xi ħaġa li mhijiex tagħhom sempliċement biex tirbaħ il-vot tagħhom. Fil-waqt li l-Gvern beda jżomm mal-weda tiegħu li jħallas dawn il-flus, pajjiżna beda jilħaq ukoll il-miri marbuta mad-deficit, tant li Malta nħarġet mill-proċedura ta' deficit eċċessiv li kienet daħlet fiha fi żmien Gvern nazzjonalista.